u nilqawkom għal messaġġ ieħor. Għal dawk kollha li intom qed issegwuna l-lejla, inħeġġiġkom, number one, thank you li qegħdin hawnhekk magħna. Inħeġġiġkom biex intom li ħatibqgħu magħna għal din is-sija bejn wieħed u ieħor biex intom iġġibu l-Bibja ħdejkom. Ħalli taraw bajnejkom ċertu affarijiet li huma mill-kelma tal-Alla li hija importanti għalik u għalija jekk aħna rridu noġbu l-Alla verament u rridu nikbru f'dak li huwa importanti għal-Alla, dak li huwa qaddis għal-Alla. Dak li huwa qaddis importanti għal-Alla għandu jkun importanti u qaddis għalija u għalik. Amen? ħanamel klawżola oħra. Dak li ħanejt għal xi wħud minnkom ħajkun ġdid. Xi wħud minnkom ħadd ġieli smajtuh jew forsi smajtu xi ħaġa l-ewwel hemm. Però bħalma jiena dejjem inħobb ngħid dawn huwa attakk kontra ħadd imma l-Bibja meta tiġi mxandra, ovvjament dak li ma jkunx midħla ma' ċertu veritajiet, qabli għall-ewwel ikun sorpriża. Għal xi wħud ikun xokk. Għal xi wħud ikun laqqas jista' jemmen widnejh x'qed jisma'. Inwedkom fuq l-awtorità tal-kelma qaddisa tal-Alla li dak li ħanejt huma prinċipji li huma fil-Bibja li ma tbidlu qatt, jiġifieri huma prinċipji li baqgħu l-istess ukoll fit-Testament il-Ġdid. Imma affarijiet li huma fit-Testament il-Qadim li m'għadhomx jgħoddu għalina bħal liġi ta' Mosè. Għax aħna qatt ma kellna l-Mosè li mexxina, dejjem kellna l-Kristu. U qatt ma konna Lut. U ma sirna Kristjani ma sirniex Lut, sirna Kristjani. Dik hija tal-hemm ieħor hemm sensiela sħiħa fuq marru wara. Imma apparti minn hekk ħanejt ċertu affarijiet li għal xi wħud ħajkunu challenge. Ovvjament, dan huwa klawżola oħra u din hija importanti li ħanejt issa. Il-messaġġi kollha li jiġu mxandra minn fuq il-pulpit tar-River of Love jew fuq il-programm ta' ħabbejtek qatt mhuma għal kulħadd. Huma biss esklusivament għal grupp biss wieħed ta' nies. Dawk in-nies huma li jħobbu il-verità tal-kelma qaddisa tal-Alla kif inhi. Huma amen kif inhi. Jiġifieri biex ħadd ma jgħid għax dak jattakka lili u jattakka lilna meta nattakka l-ħadd għax m'għandix interess. It-tieni ma nemminx li għandek tattakka lil ħadd, imma wkoll ma nemminx li m'għandek ukoll ma nemminx li m'għandek qatt biddel il-kelma tal-Alla biex tipprova toġob biex ħadd. Amen? U ftakru di, għalkemm l-imħabba tal-Alla hija importantissima, però fuq kollox hija l-verità li teħlisek. Ejn itolbu, itolb miegħi. Illum issir qaddis. Kellimni issa stess. Mill-kelma qaddisa tiegħek u grazzi li tagħtini l-grazzja li nifhimha u nirċivija. Anka jekk affarijiet ikunu ġodda għalija jew ibsin għall-ewwel biex nirċivihom. Imma mulej itmani bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Il-kelma tiegħek hija l-verità. U hija l-verità li teħlisni minn kull xkiel, minn kull madma tal-għadu. U tippożizzjonani biex nirċivi dak kollu li inti missir qaddis għandek għalija u għal-ġid tiegħi. Fi Kristu Ġesu. Amen. Morru fl-ewwel Korintin kapitlu 7, kapitlu 4 vers 7. L-ewwel Korintin kapitlu 4 vers 6 u 7 ma raw 6 l-ewwel. Dawn huma l-Apostlu Pawlo titkellem, l-istess apostlu li ġie f'Malta pajjiżna. F'Malta wkoll għandna bosta Kattolċi li ċelebraw il-festa ta' San Pawl. Jalla eżis Kattolċi, intom li tgħidu nħobbu San Pawl, aħna wkoll nħobbu San Pawl, imma aqraw il-kelma tiegħu. U kunu għafu x'qal vera San Pawl. Ħalli taraw tkun tafu hekk x'qed timxu biss wara San Pawl tal-Bibja jew San Pawl l-ewda tal-Karta Pesta. Amen. Vers 6. Da kollu l-aħwa qed għalija u għall-Apollo. Apollo kien apostlu ieħor. Mhux wieħed mit-tnax. Da kollu għettu għalija u għall-Apollo minħabba fikom. Biex minna intom titalmu, xiġifieri. Intom minna titalmu. Mela aħna nirdu nitalmu minn Kristu Ġesu u mill-Apostli ta' Kristu. Jekk għala Ġesu, nistgħu ngħidu aħna. Jekk qalu għal-Apostli, nistgħu ngħidu aħna. Jekk għallima Ġesu, nistgħu nagħlmu aħna.
Jekk kamila Ġesu prattika Ġesu, nistgħu nippratikaw aħna. Jekk ma nlemiex Ġesu, ma prattikajiex Ġesu, x'inti tagħmel int. Amen? Mela dan kollu l-aħwa qed jgħidu biex intom titalbu minna. Mhux iktar milli hemm miktub. Fi dak li qed inxandru, mhux iktar minn dak li hemm miktub. Ħalli ħadd minnkom jintefaħ b'wieħed kontra l-ieħor. Meta aħna nżidu dottrini u talim, jew innaqsu, mhux talli qed nirċievu kundanna minn Alla, qed nagħmlu dnub, noffendu lil Alla, qed ingidbu lil Alla, imma wkoll qed inkunu aħna gburin. Waħda mill-ikbar gburija komuni f'bosta Kristjani, mhux dawk li joħorġu f'nofsa triq u jippoppaw sidhom sewwa, u laqas dawk li jmorru jagħmlu l-marċis tal-gburija. Waħda mill-iktar sinjal ta' gburija meta inti tolli x'taħseb int fuq dak li hemm ċar miktub. Il-moment li inti tgħid imma jien hekk nifhimha, imma jien hekk irid nagħmel, imma jien hekk nemmen, sa niftit. Jekk dak li tifhem int, timmen int, pratikanti, imur kontra il-kelma ta' Kristu u tgħid li jien ta' Kristu, mela għandek waħda problema serja. Inti minn fuq bik innifsek. Ġifieri inti taħseb l-opinjoni tiegħek hija ħafna iktar ogħla u importanti minn dak li Alla qal. Amen? Illum ħanitkellem fuq l-idoli. Il-kelma idoli hemm ħafna xi tgħallem fil-Bibja. Ovvjament, jekk dawk li smajtu l-messaġġ tiegħi tal-weekend li għadda, hemm diversi idoli diversi fil-ħajja. Ħanitkellem l-iktar u idoli li huma komuni. Flus. Idoli ta' il-fema tiegħek tista' tkun idolu. Tista' jkollok kantant idolu, jew politikant idolu, jew partit politiku idolu. Innaf, jista' jkollok girlfriend, jew boyfriend li idolu tiegħek. Sewa jista' jkollok karozza li idolu tiegħek. Però u għalkemm Alla ovvjament fil-Bibja ma jissemmewx la kantanti u laqas karozzi, għalkemm tissemma tissonda l-Accord. Xil-Bibja tgħidlek fil-Flatta tal-Apostoli they were all together in one accord. Man. Imma għalkemm dawn l-affarijiet ma jissemmewx, imma il-kelma idolu prattikament b'mod ġenerali titfisser xi ħaġa, oġġett, jew anke jista' jkun persuna li inti poġġejta bħala l-Alla tiegħek. Jiġifieri da l-idolu inti ma tistax tgħix mingħajru. L-idolu ta' xi wħud huwa sess. L-idolu ta' xi wħud huwa droga. L-idolu ta' xi wħud huwa sigarett. Dak li inti ma tistax tgħix minnu mingħajru, dak sar l-idolu tiegħek. Imma fuq il-Bibja hemm idoli oħra speċifiċi li naħseb ħafna mill-Kristjani li jimxu mal-kelma Alla, hopefully ma deċixxu. Imma ħanaddu xorta President kan bufdaw l-affarijiet. Morru fl-ewwel Korintin kapitlu 10. Vers 14. U l-idoli li ħanitkellem fuqhom illum huma l-idoli tal-karta pesta. Jew nkella tal-ġibs. Jew nkella tal-injam imnaqxa minn sok ta' xi dawk li sejħu statwi. Peress nitkellmu qed nagħmlu sensiela fuq il-Kattoliċiżmu u l-Bibja. Fil-Kattoliċiżmu naraw ħafna statwi. Ġbijat fl-Ortodossi, fid-denominazzjoni suppost Kristjana Ortodossa, naraw bosta ġbijat ikoni. Ma tantx jaddattaw bl-istatwi iktar bl-ikoni. Fil-Kattoliċiżmu ta' Ruma bl-istatwi. Imma jissejħu idoli. Issa, ħana men naqra parantesi u distinzjoni. L-arti sagra li jena ma deqnix. Jena partikolari ġifieri, jena għext l-Amerika, għamilt kważi 15 sena l-Amerika, u hemm knejjes Kristjani li, per eżempju, jkollhom xi pittura sabiħa. Ta' xi forsi l-aħħar ċena, jew kella Ġesu bin-naġa fuq daru, fuq spalleħ, jew kella Ġesu qed ma' disċipli jistadu fuq id-dajsa. Pitturi sbieħ.
Ma fil-kuntest tal-kultura Amerikana u Kristjana Evangelika Pentekostali, minti ħatara l-ebda wieħed minnhom imur ibushom, jadurhom, jew joqgħod jinżel l-koptejhom qudiemhom, jew jitlobhom, jew jagħmilhom xi xema. Number one, m'għandhom bżonn xemat għax dawn ma jibżgħux midlam. U nutli tagħmilhom il-fjuri għax ma jxommux. Amen? Jiġifieri, f'dak il-kuntest tal-Amerika, il-Kristjan li mrobbi f'dik il-kultura jifhem li dik ġast hija arti. F'kultura Maltija, the ball game changes. Mhux għax l-arti ma tibqax arti, ma f'kultura kattolika Rumana ta' Ruma, ħafna mamdorrin u malmin, u fil-prattika u fit-talim, li jmorru qudiem daw ġbijat, statwi, jagħmluhom ix-xema, jitfawlhom xi tip, xi 1 cent jew 2 cents, sewwa, qed nimmaġina forsi dik l-istatwa tibda. Ċaqlaq, sewwa, jagħmluhom xema, sewwa, u mbagħad jiġi wara ma jisraqilhom u joħodhom jew dar, jew jitfaħħal l-istatwa l-oħra. Dak huwa il-Kattoliċiżmu ta' Ruma li bosta Kattolċi għalkemm naħseb naqsed di, naħseb naqsed, ħankunu sinċirna naħseb naqas dal-affarijiet għax it-talim Kristjan qed jinfirex brata qawwija u ħadd u xejn ma ħajwaqfu. Halleluja. Grazzi Ġesu. Għax l-ignoranza żommok għami u jekk inti tkun għami tintilef, il-poplu tiegħi jiġġarraf minnu qasar fin. Amen. Imma sfortunatament sallum il-ġurnata għandna naraw eżies reliġjużi. Assisin xi wħud minnhom. Imorru xorta jitolbu quddiem statwi ta' hekk imsejħa Madonna. Jew nkella si San Giuseppe, jew il-vara titolari. Jew nkella namlu xi tip ta' refil biex minnu ħajjer fal-vara sewwa valuri kbar ta' flus, sewwa m'għandi xejn kontra li jinġabru l-flus. Fil-Bibja titkellem li għandhom jinġabru flus, imma mhux b'dan il-att. Dik hija insulta l-Alla u l-Ispiritu Santu. Sewwa, ġifieri imma jinġabru l-flus fuq il-kwestjoni tkun fuq vara, fuq statwa. Li b'abbondanza minn bidi ta' Ġenesi sal-aħħar l-Apokalissi Alla jgħidlek li ma jridhomx dawn l-affarijiet. Ma nafx għaliex li fruma mill-Papa sal-inqas wieħed kollha għadhom jagħmluhom sal-lum. Jekk inti tmur Medjugorje, jekk inti tmur wara xi tmur tara bosta knejjes binjiet Kattolċi, tara bosta Kattolċi, well-meaning, jinżlu għal tagħhom quddiem statwi, jagħmlu x-xemat, sewwa jitfgħu l-offerti fil-kaxxa. Sewwa lill-istatwi u jitolbu xi talba. Sewwa jekk titfa' ħafna flus, tisimmek iktar malajr ovvjament. Speċjalment issa l-ħajja li t-toli, għat-tola allura tajjeb li titfa' somma tajba. Dawn huma iċċuċati made in Rome and they have not repented yet from. U ma nidmux minnhom. Għax il-Papa għadu jagħmilha sallum. L-isfijiet għadhom jagħmluhom sallum, is-saċerdoti għadhom jagħmluhom sallum, u basta Kattolċi li għadhom ma ntaqgħux mal-verità, bosta minnhom ma jridux il-verità, għadhom jagħmluha sallum. Kemm miserja din il-ħaġa qudiem Alla. Hija xi ħaġa no big deal u bda se naraw once again, u attent, għax l-opinjoni tiegħek u fuq qudiem Alla ma tiswa xejn. Imma l-opinjoni tiegħek tista' tindika x'hemm f'qalbek u jista' jkun gburija. Dik waħda tindannak għall-infern. Għax jekk inti x'taħseb inti, taħseb li iktar importanti minn dak li huwa ċarissimu fl-Iskrittura, mela inti m'għandekx interess għall-verità. U ma jistħoqlokx tkun taf il-verità għax inti l-verità bżaqta. Fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli u jekk ikonna ċans narawha 17, Pawlu imur Ateni. Jintaqa' ma' reliġjonet pagani, għax il-reliġjon ta' Ruma Kattolika hija mħalta mal-Kristjaneżmu u għalhekk hija it-taħlita li hemm il-paganiżmu mal-Kristjaneżmu. Sewwa balbuljata papali. Sewwa? Imma Pawlu jgħid
jgħid lil dawk li kienu qed jadoraw l-idoli, għalilhom biex iduru lejn Alla ħaj. Li Alla ma jiġix adorat u mqim permezz ta' statwi ġbijat, għax huwa dak l-istess Alla li ħalaq id-dinja u dak kollu li kull ma fiha. Infatti fiha aħna ngħixu, neżistu u għandna l-ħajja tagħna fiha. Tifhmu? U Pawlu stess jgħid li Alla ma joqgħodx f'tempji mibnija bl-idej. Dak kollu fl-Atti tal-Apostoli kapitlu 17. Jiġifieri għal dawk li indhom kattoliċi li qed tisimgħu dal-messaġġ u qed jiċċallenġjak. Praise God. Good for you. Għaliex inti taf anke l-Papa sallu mill-ġurnata għadna naraw fuq tal-viċin, imur jadura statwa tal-Madonna. Sewa, apparti ħafna ħmerijiet u ereżijiet oħra, ma llum ħatkellmu fuq din. Mela għadu jagħmilha. Immaġina la jagħmilha l-Papa li huwa il-kap tal-Kattoliċiżmu Roman, mhux tal-Kristjani kollha, tal-Kattoliċiżmu Roman. Mela ovvjament il-povri il-merħla li għandu taħtu ħajamlu bħalu. Ma jistax jipritkalhom ma jagħmlux hekk meta hu stess jagħmel għadi. Apparti jagħmel ħafna reżijiet oħra aktar minn hekk ta' u n-nies ta' madwar ukoll qed jaraw, imma dak huwa suġġett tiegħu. Sewwa, imma mhux ida l-Papa biss, kull Papa. U anke l-Isqof ta' Malta u l-Isqfijiet ta' Malta. Qabli jħobbu lil Alla qalbhom ma nafix. Imma minn lat kif tħares l-affarijiet minn barra, mhux suppost nagħmlu dan l-affarijiet aħna. Dawn huma affarijiet li Alla jabborri, mhux Gordon Ġammanxe, Alla. U ma nafx għaliex tkomplu tagħmluhom meta intom tgħidu li aħna nemxu mal-Bibja. Mhux vera, mhux vera, u għat-tielet darba, mhux vera. Għandkom l-istess Bibja, u b'kull rispett ħanidilkom. Mhux aħna għandna l-Bibja tagħkom, intkom għandkom il-Bibja tagħna. Għax il-Bibja tagħkom aħna nissemmew mhux intom f'tagħna. Ċiġifieri intom? Għax il-Bibja titkellem fuq Kristjani mhux Kattoliċi. Amen. Iċċabxux ħafna ħalli jisimgħuni. L-importanti bħalissa mhux iċċabxib li jisimgħu l-verità. Fil-Bibja li tiġi printjata mill-Knisja Kattolika jissemmew Kristjani. Fil-Bibja li tiġi printjata mill-Knisja Kristjana jissemmew Kristjani. Mhux għażek diffiċli. Issa jiena bħal ma nħobb ngħid m'intix denju għall-verità jekk l-ewwel inti ma tobgħodx il-gideb. Kemm minnkom tobgħod il-gideb u l-idej? Żgur? Mela inti denju għall-verità. Amen. Jiena ħanejdilkom ħaġa. Isma'w nisa ħanejdilkom. Għalija aħjar li r-reliġjon Kattolika ta' Ruma jkomplu jagħmlu hekk. Ħalli tidher id-distinzjoni ċarissima bejn il-Kristjani vera u l-Kattoliċi ta' Ruma. Ħalli tidher id-distinzjoni ċara. X'inkella jekk jagħmlu hekk jibdew jaħsbu li aħna kollha l-istess, ma maħniex l-istess. Issa naf li jħobbna Alla jħobb il-kulħadd. Imma Alla mhux il-kulħadd ħajħalli jidħol il-ġenna. Kwalinkwa dnub li inti tant rasek jibsa fuqu li m'intix lest li tneħħi minn ħajtek u jkun qabli dak id-dnub stess li jitfak l-infern. Amen naħwa? Jiena ħanejt xi ħaġa issa forsi issa ma nafx jaqbdu dal-messaġġ u jagħmluh ma' Malta kollha. Praise God. Grazzi bil-qudiem. Imma jekk just in case din isseħħ xi ħaġa intom tafu li dan huwa d-disa messaġġ fuq il-Kattoliċiżmu. Kif ħadd għadhom ma qal xejn? Għax dawn affarijiet pubbliċi. Kif kombinazzjoni du ħadd qatt ma tkellem? Taħseb li intom biss għajtuhom tal-messaġġ intom? Kif għadu ħadd qatt ma tkellem? Għaliex jafu l-verità. Ma jridux jixandruha u xorta waħda ma jridux jipprattikawha. Għaliex fondo hemm dnub serjissimu ħafna iktar mill-idolatrija. Gburija. Ribellioni sottili. Imma l-kemm min għandu widnieħ biex jara fajnejk, fuċċek. Għaliex komplu talmu il-ħmerijiet, tipprittikaw il-ħmerijiet u l-Bibja tinqara
u qed tidru ta' mażetta. Għax in-nies qed jaqraw il-Bibbja u qed jaraw tagħmlu mod ieħor. Però tinbidlux. Iqgħu kif intom. Ħalli tidher id-distinzjoni bejn dawk li huma vera Alla, l-arusa u l-qattewsa. Ħajja! Thank you, Jesus! Amen. Amen. Mela, ħamorru fi ktib ta' Eżodu kapitlu 20. Anzi, sorry, jena tilkom l-ewel Korintin kapitlu 10 u l-ewel. ħanaqraw kondikum bat imorru Eżodu 20. Morru malaj. L-ewel Korintin kapitlu 10, vers 14, jisimaw. Pawlu qed jgħidha di. Issa dan it-Testament il-ġdid, ux vera? Amen. Hemm ħafna iktar qarbi hekk ta' mara semgħu kemm ċara. Eżis tiegħi aħarbu l-alla tfolots. Għadak li għandkom b'Ingliż b'Ingliż. Tgħidilkom avoid or shun or run away from idolatry. Idolatrija, ux vera tgħidek. Dik il-kelma bil-Grik, mi tantx kollok xi vokabularju kbir tal-Grik, għax li tajt hija idolatrija. Bil-Grik hija idolatrija. U bil-Grik idolatrija letteralment, mhux simbolikament, tfisser il-qima li tadura xbija. Memx morru fiċċuha intom fil-dizzjonarju tal-lingwa Griega u taraw il-kelma idolatrija tfisser letteralment meta jkun hemm xbija, statwa li il-binijiet kattolċi ta' Ruma mimlija bihom, li jadurawhom, imuhom, jinżlu l-koptehom qudiemhom mill-Papa sal-inqas wieħed. Pawlu l-Apostlu qed jgħidilkom eżis kattolċi u dawk li tħobbu l-verità, dawk li ma tħobbux il-verità aqliblu issa ċ-ċenil. Taħlix ħin. Ismani, qed jgħidlek avoid, run, shun, jiġifieri aħrab l-idolatrija. Jiġifieri kelma oħra tfisser. Aħrab u tagħmilx u wieqaf għamel dan il-ħmerijiet li tadura tqim u toqgħod tagħti xi tip ta' qima u tifħir u tollu l-istatwi fuq spallek tibqgħu x'tagħmluhom dawn l-affarijiet. Morru l-ewwel Korintin kapitlu 12. Għandikom skrittura oħra for no extra charge. Isimgħu għadi, Pawlu, intom eżis kattolċi daw qed tħarsu li għamlu il-Bibja? Aħwa kattolċi, aħwa kristjani, għabdu l-Bibja bidekkom, għawam daw. Jina l-Bibja bedletni, ta' mux l-ebda evangelistu, pastoru, apostlu, il-Bibja bedletni. U għed nejdilkom fil-kontest. Il-Bibja bedletni. Biex inkom kunu tafu, jina kont kattolku ferventi, ta' mux jiwet il-bot mill-Knisja ta' Ruma, kont emmek kontinuament. Għamil zmin kont naħseb li ħansir assis, issa sirt papa. Tfal, papa jgħidu li. L-ewel, sirt taf un bat sirt paf. Amen. Isimaw għagġewa. Isimaw għagġeja. L-ewel Korintin kapitlu 12. Isimaw għagġeja. Marritkomx ma tkunux tafu. Eżis kattolċi aħwa. Dwar id-doni tal-Ispirtu Santu. Tafu li meta kontu pagani, imma ħafna minnkom għadkom taġixxu ta' pagani, intom kontu imkaxkrin lej l-idoli. Xut minnkom għadkom titkaxkru wara l-idoli, li ma jitkelmux. Bla ma bis kontu tafu. Ma kontux imissa tafu. Jek ħadd ma kien jaf, met jara messaġġ issa taf. Sorry, I ruined it for you. That's it. Da sekk tfarfara dik l-istatwa u tannaqa u tbusa. Halleluja. Issa, morru. Mela da testament il-ġdid, sawa? Hemm ħafna iktar messaġġi bibliċi fit-testament il-ġdid hardcore. Dan ħalib għadu. Hemm ħafna iktar hardcore minn hekk. Fej Pawlu stess. L-ewwel Korintin 10 vers 19 u 20.
U Apokalipsi kapitlu 8 u Apokalipsi kapitlu 19 jgħidilhom Pawlu u Ġwanni l-Apostlu li meta tadoraw u tqimu l-idoli qed tadoraw u tqimu lid-demonji. Issa immaġina knejjes mimlija idoli, mela biex ħajkun mimlijin. Issa qed tifhmu għaliex issa ikabod. Qed tifhmu issa għaliex ikabod. X'bottu? Ikabod. The glory of God has departed from your house. Dead. Dead. Ikabod. Dead. Religion. Made. In Rome. Not in Taiwan, in Rome. But might as well. Esodu. Dan għadu l-ħalib, titfixlux fil-ħalib. Terqux fil-ħalib. Meta jina kont għadni kattolku Ruman, kont nħobb u għadni nħobb il-kattolċi. Kont nħobb u għadni nħobb il-saċerdoti. Kont mena, ovvjament, bħala persuna nħobbu kollha. Anka li l-edewa tiegħi titħobb. Sewa xejn li Alla u sewa l-ġitt tiegħi stess. Ma fejn tidħol il-verità. Illa Alla biss inħobb. U mhux qed nitkellmu fuq affarijiet sekondari, jew ambigwi, affarijiet ċarissimi. L-10 mandamenti. Għandi żewġ paġni. Għadni fl-introduzzjoni, ma qbadx il-paġnijiet. Issa, kemm minnkom ma kontux tafu li ir-reliġjon ta' Ruma bidlet l-10 mandamenti. Kemm minnkom ma kontux tafuha di għalli idejkom, kun onesti. Ma kontux tafuha. Mela, ir-reliġjon ta' Ruma u jafu li bidluhom, mhux kombinazzjoni, jafu li bidluhom. Imma li l-merħla povra tagħhom ma jgħidulhomx. Imma ħanejdilkom jien. Għaliex skont kliem Ġesu hija l-verità li taħilsek. Mela l-gideb x'jagħmellek? Joppressak. Mela, l-10 mandamenti ġew mibdula mir-reliġjon ta' Ruma Kattolika Rumana u għadhom ma nidmux minna u xorta għadhom jgħalmuhom ħżina. Għavolja l-Bibja baqgħet l-istess għal 4000 sena. X'il-Bibja bej kollox għandha jisu 4000 sena. Għandha storja ta' 6000 sena imma kitbiet ta' madwar 4000 sena. Daw issa morru fl-ewwel vers. Alla kellimhom u qalilhom dan kollu. Jien u l-mulej Alla tiegħek li ħriġtek mill-art tal-Eġittu minn dar il-jasar. Ara ġej l-ewwel komandament, l-ewwel wieħed. Ma jkollokx allat oħra għajri. Dak baqa' l-istess. It-tieni wieħed ġej. Dan neħħewh totali. La tagħmilx għalik surit minn uxa. U ebda ġbija ta' ebda ħaġa li hemm fil-għoli tas-sema, jew isfel fl-art, jew fil-baħar taħt l-art,
La tmilx قدامه. لا تدورهمش. għaliex jien u l-mulej Alla tiegħek Alla għajjur għadma smajta edha f'Esodu kapitlu 34 vers 14 għol Alla għajjur jisimni u modak fit-Testament il-qadim. I'm glad li għet li dak il-punt, għax fi ktib ta' Ġakbo kapitlu 4 vers 6. Għandek fil-Ewwel Korintin kapitlu 11 vers 3 u kol jgħidlek li Alla jur fit-Testament il-ġdid. U issa minflok jgħix barra, issa jgħix ġofik. U kompletament, kontinuament qed tniktu. You want more? Even if you said no, I'm going to give more. Hallelujah. La tmilx qudiemhom. Dan huwa t-tieni kmandament li il-pasta żata ta' Ruma neħħewh bla biża' Alla. Għaliex jaħsbu li jafu iktar minn Alla nnifsu. Imma passa da testament il-qadim issa għandek turrun fit-testament il-ġdid. Inti taħseb wara 27 sena ministeru ħadd ma qalhom li daw l-statements. U inti taħseb wara 30 sena Kristjaneżmu qatt ma ddew li minn moħħi daw il-ħsibijiet. La tmilx qudiemhom, la tadurahomx, għaliex jiena Alla tiegħek Alla jur l-impatt il-ħażen tal-missirijiet fuq l-uliet sat-tielet u r-raba' ġenerazzjoni lil dawk li joboduni. Kif joħodu Alla? Meta inti tqim idoli, statwi li tobodu. U ejja kemm qed taġġibha. Imma nader sal-1000 nisel lil min jekk intom tobdu lil Alla 1000 nisel warajkom huma mberki. Min jirrebella kontra Alla 4 nisel misħudin imma min jobdi 1000 imberki. Lil min uħobbni jien nadru il-min iżomm il-kmandamenti tiegħi. La semmix, vers it-tielet wieħda, la semmix li sem Alla il-mulej Alla tiegħek fix-xejn. Orajt, qasruh daqsxejn ma hemm qiegħed. Għaliex min isemmi li sem tiegħi fix-xejn, il-mulej ma jħallihx bla kastik. Intom qed tindanaw li hemm konsegwenzi. Mhux vera Alla jħobbok kif int. Alla jħobbok. Ma jħobbok kif inta. Jiġifieri jekk inti tgħid li Alla jħobbni fin, jiġifieri Alla jħobb id-dnub, il-ħmieġ, il-perverżjoni, il-gideb, il-korruzzjoni li Alla jabborrih dak u tittindem minnu. Jekk tidħol fil-preżenza tiegħu. U jekk il-preżenza tiegħu tinvadilek ħajtek. Vers 8. Dan huwa r-raba' wieħed. Ftakar jum is-sibt qadsu. Dan bidluh. Issa, għal dawk li intom ilkom fil-Kristjaneżmu, Kristu jisir il-mistriħ tagħna. Because it's no longer about a day, but it's about a person. Mhux iktar fuq kwestjoni ta' ġurnata ma' kwestjoni ta' persuna. Għasi kieku, xorta. Bidluh. Mhux vera ftakar fjum is-sibt, mhux vera ħares il-ħdut il-festi, u li ma festi tar-raħal. Taf li Alla għandu festi li ma festi pastor li Ġesu wettaqhom kollha. Waħda mill-festi li tista' tiċċelebra kuljum tissejjaħ
il-festa tal-Passover. Tista' tiċċelebra kull jum dik. Li waħda. Jissejja titqarbin. Dak waħda mill-festi. Li ma l-oħra pastor, Pentekoste. Mhux Pentekoste ġurnata ta' ħamiema, meta s-sema tinvadilek ħajtek u inti tibntela bl-Ispirtu Santu inti tibda tgħix Pentekoste kull jum. Dik festa oħra. U għalhekk il-festi kollha jwettaqhom Ġesu. Meta inti għandek il-Ġesu, inti tkun wettaqt il-festi kollha. Meta inti għandek il-Ġesu tkun wettaqt il-kmandamenti kollha. Anyway, ftakar jum it-sibtu qazzu. 60 taħdem u tagħmel kull ma għandek tagħmel. Imma s-seba' jum huma jum il-mistrieħ fġieħ il-mulej. Issa mbagħad għandek ħankomplu. Allura ma neħħa wieħed neħħeħ totali t-tieni wieħed. Ir-raba bidluh u d-disa wieħed qasmuh. Li wieħed. La tixtieqx nisa tal-oħrajn u la tixtieqx wieħed tal-oħrajn kien komandament wieħed. Qasmuhom biex jibqgħu 10. Do you know what you call that? You call that deception. You call that, bil-Malti, erq. Mhux żball, erq. Sekk inti ma tħobbx il-verità, mur kompli kun imqarraq. Dak erq, dak mhux żball. Kulħadd jiżbalja, u aħna mhux nitkellmu fuq xi żball ta' bniedem partikolari, dak mhux xogħli, dak xogħol Alla. Imma fuq dottrina. Dak xogħli. Dak xogħolok. Anzi fid-dmi. Amen. Isimgħuni. Ġwanni 4. Mela l-10 kmandamenti ġew mibdula. Isimgħuni. Li kieku jimxu mal-10 kmandamenti biss. Li llum il-ġurnata fi Kristu jekk għandek vera l-Ġesu Kristu ma tiksirhomx il-kmandamenti għax issa għandek il-Kristu li wettaq il-kmandamenti kollha li sar il-liġi kollha mwettqa għalik fik li għammar fik issa. Il-liġi ma kienx issalvak, il-liġi kontinwament kienet tfakrek li inti midneb. Kontinwament. Imma apparti bini. Li kieku il-binijiet tal-Knejjes Kattolċi ara xi jridu jiżarmaw minn ġew fihom. Ara house cleansing u spring cleansing iridu jagħmlu. Issa darba ċertu ħabib tiegħi Assis saċerdot. L-istess wieħed li darba kont tajtu xokk tal-anniversarju tal-25 sena saċerdozju. Xokk bil-mħabba tajtu. Għax kien stidinni għaċ-ċelebrazzjoni tal-25 sena saċerdozju. Kien għamlu l-party, ċelebraw u konna ħbib, taġvi, għadna ħbib, għakka binda ma naraw xieċi. Imma, u kontetlu jenetlu fuq rigward kif sa saċerdot, għax intom dawk li tistaw il-Bibja tafu li l-uffiċċju ta' saċerdot fit-Testament Ġdid ma jeżistix. Fil-Bibja fit-Testament Ġdid jeżistu biss uffiċċju ta' apostlu, profeta, evangelist, raj pastor u għallim. Fil-Knisja jessejħu xjuħ, djakni u ministeri tal-għajnuniet. Memx iktar. Sewa? Mela, u għandek ukoll ministeru ieħor ta' management. Imma insomma, miktubin fl-ewwel Korintin kapitlu 12 kapitlu 14, 13 u 14. Insomma, u għandek Romani kapitlu 12 ukoll. Insomma, anyway. Issa, kontetlu inti kif sirt Assis? Għax rid nara min se jaħlu biex Assis, kontettilkom l-istorja. Kien qalli darba kien mar il-Knisja u taħt din l-istatwa tal-Madonna semma vuċi jgħidlu irridek tidħol Assis. Issa, okej, ħalli hemm issa. Semma ħalli. Mbagħad qedlu u għax il-vuċi li sema qal irridek tippridka l-Vanġelu. Dik hija vuċi dajba. Ix-xidan mhux jgħidlek ippridka l-Vanġelu, ma l-biċċa xogħol qed tkun taf x'inhu l-Vanġelu. Sewwa? Allura meta jenetlu, tajjeb, tlu x'inhu l-Vanġelu jiena? Għalli mhux inħobbu l-proxmu, nħobbu xi. Dak il-ħin is-serjajt minn naġa nbidilt għall-iljun, sewwa, imma l-jun it-trejnjat. Mhux tal-ġun, train compost. U għetlu li kieku jiena kont is-superior tiegħek, illum sess inneżżek mill-libsa tas-saċerdot tiegħek. Għetlu għax dak mhux il-Vanġelu. Dak jistgħu jagħmluh il-Buddisti, l-Induisti, l-Ateisti u l-Mużulmani. Kulħadd iżemmlu, m'hemm bżonn tkun saċerdot jew laqqas Kristjan biex għamel dak.
biex tħobb il-proxmu tħobb xi. Dak mhux Vanġelu. U l-Vanġelu, għal dak li għadkom ma tafux, il-Vanġelu huwa li inti titixxandar li Alla bat il-libnu Ġesu Kristu l-unika wieħed biex imut għalik, biex ibati għalik, biex iħallas għad-dnub għalik, li huwa li bentana l-ħaj, li miet ma t-tlet jum għamur xoxta, u l-lum huwa jgħat fil-lemin tal-naħa tal-missi, fil-naħa tal-lemin tal-missi, jinterċedi għalik u għalija kontinuament għax huwa ħajja, x'madux mejjed. Sawa, u dan il-Vanġelu li kull min jemut jara fil-Ġesu Kristu bħala s-sitju, salvatorju, jisalva, jitgħammet adult, jaf x'inhu jagħmel, u jkun ta' Kristu jkun salvat. Dak huwa l-Vanġelu. Sawa, u jibda jimxi mal-mulej, mhux għax titgħammet u mbagħad tisparixxi, timxi mal-mulej. Relazzjoni. L-għada, għajt miegħu, u anke l-barra tiegħi kien Alla x'ħasla tagħni r-raġel tiegħek. Alla però għandu raġun. Alla għandu raġun, da? Alla xina dawla fed minn nafu. 25 sena saġġerdot għalina dal-qas huwa ħalib. Għattife? Mbagħad għetlu, kien qed titkellmu fuq l-idoli. U da għamel żmien jgħix barra Malta l-Amerika, għandu kun kien New York. Għetlu, kif taqpaw talmu daw l-affarijiet jien? Alla huwa x-xut tiegħi. Kif talmu daw l-affarijiet? Għalli, brother, għalli il-Knisja ddaħħal ħafna flus minnhom daw l-affarijiet. Għalli diffiċli biex il-Knisja ddaħħal daw l-affarijiet. Sa il-Knisja għandha nies sinjuri wkoll fiha jekk iridu, jgħalmuhom il-prinċipji tad-deċma u l-offerta. Dik biblika. Mela tmur tagħti l-offerti l-idoli. Nemmen li għandhom opri tajbin ta' karità u jgħinu nies, imma għalmuhom xejn il-Bibja. In-nies Alla ħajdu pjaċir bil-verità. Sa minn il-verità ma jridix, għax mhux Alla, forsa. Imma n-nies Alla jiena il-verità kienet uħobba, mhux tgħidli x'inhu popolari, illi x'inhu l-verità. U għalli ħanejlek, għalli issa dat ngħidilkom. Qed ngħidilkom xi 15 sen ilu. Konna għandna kif iżżewwiġna mara. Kien għalli meta jiena kont il-parroċċa ġewwa New York, għalli f'sena minn dawn l-offerti ngħidilkom 15 sena, ġifieri meta kien hemm hu, ġifieri laqqas, ġifieri iktar fuq 20 sen ilu kien għandu New York da. Għalli minn statwa waħda f'dik il-parroċċa minn sedwa waħda kienet iddaħħal $20,000. Mhux tab xejn jagħmlu xi sitt statwi, jew xi set ta' statwi. Issa, jalla ikollhom il-flus għall-karità. Praise God. Min laqqa Alla mija kontra diħħa u laqas jiena mina kontra diħħa. Imma min għamilhom b'mod ġust. Il-flus għamilhom b'mod ġust. Issa hawn xorta minn ħajgergillek imma ħallihom igergru. Il-verità ma tinbidel għal ħadd. Mintom qed tawġu l-verità u talmu ruxmata gideb. Il-qerq. U qed tibnu knisja u reliġjon bil-qerq. Almenu min ma jrix jiġi revravlav, mhux għax sab il-qerq, imma għax għall-verità offendietu. Sew għamilt. Imma x'marritx il-verità, ma l-verità x'jibt inti. Il-verità sibta, jekk tisiba fil-ġeżew, isiba. Imma ma nistax immur x'imkien. Mela noqgħod hemm ma komdu bil-qerq. U attent qalbi għax jemruħek fin-nofsa, għax l-idolatrija huwa dnub wieħed minn dawk id-dnubiet li jista' jtelliflek ruħek. Daqshekk hija serja qudiem Alla. Li tadura u tqim l-idoli is not just għax tagħtililna għandna ħelwa tista' telliflek ruħek. Għadna ma tħallniex fil-hardcore, għadna milk għalissa. Għadna għax nsemmew faithful demonjat. Għandikom eżempju, għandilkom aħna. Meta jiena sirt minn Katlik, kont Katlik, ovvjament jiena qatt ma sirt Katlik, jiena trabbejt Katlik. U ħadd fett tajbin. Nirringrazzja l-Alla li ommi tatni u missieri dak li kienu jafu. Ma mbagħad ommi u missieri wkoll saru Kristjani. Ftakar jiena aħna għamilna snin jgħidulna taqrax il-Bibja x'tħawdek. Din hija l-verità assoluta quddiem Alla dejjem qalu lili. Dejjem qalu li dejjem. Naf li forsi toqros ċertu waħwa, eżiż kattolċi li jħobb Alla xorta waħda, imma dik hija l-verità, almenu żgur f'ħajti.
u f'ħajjit bosta minnkom. Imma mela meta jiena sirt Kristjan u bdejt nara f'xtejt il-Bibja u fil-kuntest u anke fit-Testament ġdid bħala paġni, jiena wkoll kelli statwi. Tidnejdilkom x'għamiltilhom? La mort imbiħħom fuq il-monti, la jtajtom xi charity shop, għax li mhux tajjeb għalija, mhux tajjeb għalija. Kissirtom bil-martell u għamiltom frak. Għax hekk suppost, taf li hekk suppost. Il-biċċa xogħol jekk inti ma tarax il-Bibja, ma tafx li hekk suppost. Issa moħħkom isimgħuni sew Kristjani biex ma tmurx id-dar tommok jew tom isirek. U taqbod tkissirlhom il-istatwi. Moħħoga uża l-erf. Li tkisser l-istatwi biss ma salvakx. Li tkisser li sempliċement inti għax forsi oġbidek dal-bissaċċu issa ħadaqbad u tkisser l-istatwi. Le. Jekk huma tiegħek u tittimxi ma' Kristu toġbu f'dil erja, tiegħek kissirhom farrakhom, ara ma tmux bihom jew tagħmlhom fuq xi eBay. Sewwa? Kisser farrak. Imma jekk mhumiex tiegħek ma tistax tfarrakhom. Għax il-bniena ma jiġi farrakhom għax qalu l-pastor, ifarrakhom jekk għandu l-konvinzjoni tal-Ispiritu Santu. Titnejlek xieġrilek. Mela inti per eżempju taħt il-pressure, immaġina. Għanna hawnhekk dil-oħt u di semma dal-messaġġ u di xaħat eċitata issa u għandha ma tessatu ħadd tagħmilhom terrapin. Għaxek qalba, ma mux jina għattilkom jek il-Bibja tejtek, kif tibdaw Deuteronomju, kapitlu 4 vers 5, tejlek Alla għallom biex jifarrakom. Anzi, f'moment minnom meta fil-ktib ta' Eżodu marru dak għamlu oġol, mux għalli jifarrakom, tal-li bħala kastik, għallom u kol tidu t-xorbu l-ilma, ħanħalla ta' ma l-ilma tidu t-xorbu bħala kastik. Għax il-Bibja tejlek fis-Salm 115 li dawk li għamluhom isiru bħalhom, ma jarawx, ma jxommux u ma jifmux, jiġifieri d-discerniment tiegħek iżir zero. Għara kemm perikli, mhux ħajkonna ċans nitkellmu fuqhom illum kollha. To be continued. Sewwa? Imma ħanejdilkom ħaġa. Mela jiena meta sirt Kristjan, kollox farrak dak li għandu x'aqsam ma' idoli. Kollox. U ma jiddispiċinix qatra. Però ma moċ inkisser l-istatwi tommi. Jew ta' missieri. Ma tistax, m'għandek l-ebda dritt. Anzi, qabli tfixkilhom iktar. Jek tipprova tagħmilhom hekk. Imma li huwa tiegħek tista' tifhem? Da bħal xi ħadd jinħeles mid-droga, inti ma tistax iħalles il ħadd ieħor bir-revelazzjoni tiegħek teħles tiegħek lilek biss, ma tistax iħalles ħadd ieħor. Da xi ħadd li huwa maqbud fil-pornografija jew fil-gideb. Ir-revelazzjoni tiegħek teħles lilek mhux lilu. Għalhekk il-Knisja vera mhux dawk li jmorru l-binja, imma dawk li għandhom ir-revelazzjoni vera u kellhom inkontru ma' Kristu ħaj. Dik hija Knisja vera. Sewwa? Mela, ħanejdilkom storja riċenti li ħafna minnkom ħadd ixxokjaw ruħkom. Tgħid kif issa kun il-pastor? Mela, riċenti jiena kelli membru tal-familja li kien induratur. Tafu induratur? Induratur. Jiksi bid-deb, jiksi l-amara. Sewwa jiksi jekk ikollok xi alloġġ jiksi julek bid-deb tista' tagħmel, ovvjament. U għamma anke jiksi l-istatwi. Bid-deb, jindurita bid-deb. U jkunu karti da d-deb, ikun xogħol sabiħ bħala xogħol artistiku sabiħ. Sewwa naf li huwa kien religious, il-mara tiegħu kienu religious ma kellhomx tfal, it-tnejn mietu, grazzi Ġesu salvaw, marru l-ġenna, id-dinejmu lej. Però you will be surprised. Għax ħanejlek il-mulej xikodan vera jagħmel sorpriżi. Mela da fil-wir tiegħu, min nies kollha ta' Malta u Għawdex, l-ewwel ma ħalla wirt huwa lili. Lili l-ewwel ma ħalla wirt. U waqta xtani l-istatwi li kellu.
Iżikkola biż-żejt u bil-kappar. Jekk inżommhom ħażin. Jekk ibiħhom ħażin. Jekk nagħtihom ix-xaħat ħażin, l-unika way out farrak. U kienu miksijin bid-deb. U xaħat għalli, għaxxallu d-deb. Ġili għaxxart il-leħja. Ma għadma għaxxart id-deb. U bdejt niġi bej ħaltej, bdejt niġi konfondut. U għamilt xi ġimgħatej tlieta nitlob fuq għadi, għax tinsix li huwa ħalli li mhux ta' kattiv, anzi miskin ftakar fija. U il-mara tiegħu u l-familja tiegħi għamlu ħafna magħhom, jiena l-inqas wieħed li għamil, għalkemm kont ngħidlu fuq Ġesu, tlat miegħu all right, praise God, u vera taħajtu l-Ġesu u salva u ħafer, grazzi mulej u l-lum salvat. Imma qabli, mhux qabli, żgur, sakemm għadu ħajda. L-istatwi li kellu, indurati bid-deb, ħallihom lili. U ġabni f'sitwazzjoni li qatt ma bsart wara 30 sena l-Kristjaneżmu ħansib fi fotografija. Allura ġo qalbi qed tgħid inbieħhom da u mbagħad il-flus inti għall-Knisja. Jew inti jom il-missjoni. Sewwa, għandi xi nħallas, għandi konti xi nħallas, forsi nista' nħallas bihom, imma xorta qed inħossni ħażin, mhux qed inħossha tajba di. Ftakart meta il-mulej qal fl-ewwel Samwel kapitlu ma noraw minn kapitlu 13 sa 15. Alla qal lil Sawlu, qallu rridek teqret dik l-art. U ma rridek iġib xejn qret kollox. Id-debjiet kollha tagħhom il-ħnieżer kollha tagħmel il-bar kollha, ma rridek ġib li xejn. U da tabballalu li hu. Ħaraq il-maġġoranza u ġablu d-debjiet. U Alla rrabja miegħu qallu jiena x'għambihom id-debjiet tiegħek. Qallu jiena li rejt minn għandek l-obbedjenza mela d-deb. U ċaħdu. U ċaħdu. Alla ċaħdu. Il-Bibja tgħidlek Alla jiddispjaċih li għażlu. U jiena bdejt ngħid jiena Alla jużani fil-mirakli naraw nies jinħelsu, naraw nies ifiqu. Da d-deb qed jittestjani. Da d-deb qed jittestjani. U għal-bidu bdejt ngħid imma tgħid inkissira imma qisu vera ħażin li ħankissira għax da miskin. Tifhem, ma basarx x'dillem ma kien ħajpoġġi lil dal-apostlu fija. Sewwa, u kont qed nitlob il-ġimgħa l-oħra u qed infittex wiċċ il-mulej u bdejt naqra Morruk Deuteronomju. Għaliex xi kultant tiġi f'sitwazzjoni laqqas tobsol li ħadd iġi fihom. O Ġesu. Mela da Alla għall l-Iżrael għallhom biex joqogħdu attenti ma jiftaħrux li dak li Alla għamel magħhom ma jmorrux xi ħadd minnhom jgħidu bil-ħila tiegħi imma bil-ħila tal-mulej li jiena rrebaħtkom quddiem il-nazzjonijiet kollha u tajtkom ir-rebħa u tajtkom dawn l-artijiet u tajtkom dan il-ġid. Sewwa. U fil-ktieb ta' Deuteronomju fejn hija dik, mulej Ġeswani. Kapitlu 8, kapitlu 8. U jgħidilhom insomma biex joqogħdu attenti biex ma jitnisġus ma l-affarijiet tan-nazzjonijiet, ma l-ħmiex tan-nazzjonijiet. Okay? U fejn jgħidilhom meta intom tidħlu f'din l-art, għodu attenti li ma tixxenqux għall-idoli tagħhom. Jew inkella għad-deb u l-fidda tal-idoli tagħhom. Iġifieri għaddilhom minn rashom, all right, Lord, mhux ħanieħdu l-idoli ma naħdulhom id-deb. Laqqas id-deb tagħhom. U għalilhom li rridkom tfarku kollox. Tagħmlu kollox irmit. Sewwa? U meta smajt l-Iskrittura u rajt l-Iskrittura bej Deuteronomju kapitlu 7 sa fejn qiegħda? Sewwa? Tgħid kemm fraħt għax ir-risposta l-mulej ta' jieli?
Alleluja. Thank you, Jesus. U hekk għamilt. U baddil daw il-statwi. Mort post. Isma waha. Vers 25 ta' Deuteronomy 7. Vers 25. Sawa ta' Deuteronomy 7. Tgħid iġbijat tal-Alla tagħhom taħraqhom bin-nar. La tiklibx ġiġri jkollokx il-kilba għal-fidda u d-debta fuqhom u toħodhom għalik inkella taqa' fix-xibka. U fuq xi tkellimt jiena nhar is-sibt li għadda? Ix-xibka tal-ixbiek li x-xitan jagħmillek. Sewwa għax dawk il-ħwejjeġ jistkerrahom Alla il-mulej Alla tiegħek. U farraktom. Sid. U nħlist għaliex saċertu punt ovvjament iżni nħoss dar-raġel ħalli li daw l-oġġetti u ħallihom lili. Ma stajtx inbiħħu. Għaxbejt nħossna ħażin ħanbiħħu fl-istessi. Anke biħħajthom u tajt il-flus il-foqra, xorta ma jridx Alla. Ma jridx. Lawwax. Għaliex daw ma affarijiet fil-kelma tal-Alla ħafna ma jifhmuwiex di għax ħafna ma jaqrawx il-Bibja. Alla jgħidulhom dawn affarijiet misħuta. Għax once li idolu ġi adorat jew xi ħadd im fuq qudiemu, il-Bibja tgħidlek dik il-ħaġa issa ġiet misħuta. Allura għalhekk inti jekk intom taqraw fin-Numri, Numri kapitlu 1 qisu sa l-ewwel fil-kapitlu tan-Numri, kien hemm pajjiż jismu il-pajjiż ta' Aj. AI. Vera AI jismu. Vera. U il-mulej kien għadu kif rebbaħom fuq pajjiżi kbar rebħu dal-poplu żgħir ta' Iżrael. Imma quddiem dal-poplu żgħir ta' AI tilfu. U waqt għaliex? Għaliex xi ħadd fil-poplu tal-Alla li kellhom ikunu poplu biss ikkonsagrat għall-mulej totali daħħal oġġett misħut, idolu tal-pagani. U l-kamp kollu ġim nidġes. Kemm hawn binjiet reliġjużi mnissa? Tifhmu issa għaliex ħafna Kristjani u nsara ma jinħelżux? Anzi jmorru ġo binjiet u iktar jiġu oppressati. Bil-mexxejja b'kollox. Għax m'hemmx biża' Alla, m'hemmx imħabba għall-kelma qaddisa tiegħu. Ġwanni 4. Għal di skrittura li għandha tkun għandek tkun tafa sew di sawa. Ġesu kien jitkellem ma' mara Samaritana. U intaqa' magħha, rala ħajjita, u malli beda jaqra la ħajjita, għaltlu jaqgħu inti profeta, għaltlu inti żgur mhux ikbar minn missierna Abraham li tagħna din il-Iżak, li tagħna din il-Bir, u Ġakob. Sewwa, Alla li kieku kont taf minnu dak li qed jgħidlek tini l-ilma, int kont titlob lilu hu kien jagħtik ilma ħaj. Sewwa? U mbagħad għaltlu il-Lut jgħidu li aħna nadoraw il-Alla Iżrael, Ġerusalem. U s-Samaritani fuq il-montanja. Imminti xi tgħid? Arax Alla Ġesu. Vers 24. Imma tiġi ġzija u li waslet u aħna qegħdin f'dik is-sija. Anzi issa mela bdiet 2000 sena fuqhom. Meta dawk li tassew jaduraw lili il-Alla jibdew jaduraw lill-Missier fl-ispirtu u fil-verità. Għax il-Missier ukoll nies bħal daw li jadoraw fl-ispirtu u fil-verità mhux fl-idoli u fl-istatwi. Qed ifittex fl-ispirtu u fil-verità. Smajta aħwan? Aħwan ilkom ħaġa, għad baqanna xi ngħidu fuq da suġġetta, timmissjawix, jekk Alla jrid.
Għad-demonju, jekk intom taqraw l-iskrittura, fit-testament il-qadim, fej kien jisiru ima adorazzjoni u offerti lid-demonju, jissejħu altari. When a statue or an image becomes worshipped, in the mind of demons, you are forming an altar and forming a marriage covenant. That's why you can be demonically oppressed. Fit-testament il-qadim. Għalhekk Pawli jgħid, ma rridkomx ikolkom x'taqsmu mal-artali. Mhux mal-mejda tal-mulej u xi oħra mal-mejda tax-xjaten, jiġifieri mal-altar tal-Alla u mal-altar tad-demoni. Għandek denominazzjoni sħiħa minn fuq s'isfel jagħmlu waħda u l-affarijiet. Because whom you worship and what you worship, you become joined with. L-ewwel Korintin kapitlu 6 vers 14-15 u t-tieni Korintin kapitlu 6. Intom xem bejnietkom, xem maħda bejnietkom ma'kom u mal-idoli. Ma tafux li meta tagħmlu għaw issiru ħaġa waħda magħhom. A whole denomination needs deliverance from the top one to the bottom one. Come to River of Love. Come experience the living and the reigning King Jesus. Kemmi jibsa di? Il-kbira għadu ġej. Dan għadu il-ħalib. Ejja nbaxxu rasna. Hallelujah. Praise and worship team, come. Itolbu miegħi. Kulħadd ipoġġi bil-qiegħda u nħeġġiġkom ma titilqux qabel ma tgħidu dit-talba. Moħħkoma. Itolbu miegħi. Missier Qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Nitolbok. Fejn jiena għamilt dan l-aġir fin-nuqqas ta' għarfien tiegħi, illum li smajt nitolbok aħfirli. Għax kont qed naġixxi fl-injoranza. U li ma kontx qed noġbok, inti trid qima ġenwina mulej. Mhux lejx bija magħmula mill-bniedem, imma qima li ġej mill-qalb, reali, ġenwina. Lejk u Alla Qaddis ħaj, reta rejiet sultan ta' slatin. Aħfilli d-nubieti mulej. U aħfilli id-dnub tal-idolatrija u d-dnub tal-reliġjon falsa li jien kont parti minna. L-lum mulej Qaddis nirinunċja minn qalbi ta' kollu li offendi lilek. Li jinti qed tagħmilni konxju tiegħu. Nirrinunċjah minn qalbi f'isem Ġesu Kristu. Ġesu kisser minn fuq ħajti. Kull biża ta' bniedem, ta' xejt il-bniedem biex jaħseb il-bniedem. Fejn jien ħallejt l-opinjoni tiegħi tkun iktar importanti mill-kelma tiegħi li hija gburija qudiem għajnejk, jiddispjaċini, aħfilli. Ġesu, kun tassew is-sit tiegħi, kun tassew il-mulej tiegħi. Eħlisni mulej. Fejn jien iġġojnjajt li l-nifsi ma' idoli, ma' spirti ta' idolatrija, seħer li jien minix aware. Imma l-lum sirt aware. Għalhekk aħsilni Ġesu bid-dem prezzjuż tiegħek. Allimni li bl-Ispiritu Santu nitallem minn qimek b'qalbi kollha, b'ruħi kollha u b'moħħi u saħħti kollha. Ġesu, ħolni minn kull spiritu ta' idolatrija, minn kull reliġjon pagana, idolatra li toffendik. Ġesu, jiena tiegħek.
u nikkonsagra qalbi, nikkonsagra ruħi, nikkonsagra moħħi u ħsibijieti lilek Missir. Għax int biss Ġesu mitt għalija, int biss xerrid demmek għalija, u int biss mitt u xixtajt ma' t-tilet ju. U l-lum inti qiegħed fuq il-lemin tan-naħa tal-Missir. Tinterċedi għalija. Spiritu Santu, ejja f'qalbi. Poġġi jint fuq it-tron ta' qalbi. U għallimni nħobb il-kelma tiegħek. Għallimni nħobb il-verità tiegħek. Jiena nirrinunċja u niċħad minn qalbi u b'fommi dak kollu li lejla tallimt fuqu. U ngħid minn qalbi mulej tiegħi u Alla tiegħi. Irrid inqimek minn qalbi fl-ispirtu u fil-verità. Ġesu, grazzi li wassalt lill-verità. Li permezz tal-verità tiegħek inti ħlistni, salvajtni u fdejtni. Millum il-qudiem mulej, għatini revelazzjoni, ftaħ li għajnejja għal-verità tiegħek. Għallimni nħobba meta nismaħħa anke jekk tiċċalenġjani. Għax il-verità tiegħek hija l-imħabba tiegħek. U inta żiltni qabel ma żilt jien lilek. Millum il-qudiem irid insar nafek aktar min int vera, kif topera vera. Dan nitolbok minn qalbi mulej. Dawk li għalmuni ħażin naħfrilhom. U nitolbok għalihom biex ukoll tħenna l-jom, għax forsi huma ma jafux. Imma dawk li jafu, żurhom qabel ma jkun tard wisq biex jindmu u jsiru jafu l-verità, jgħallmu l-poplu tagħhom il-verità, ħalli sew huma u sew dawk li hemm taħthom jkunu tiegħek mulej salvati u mifdija bid-demm prezzjuż ta' Ġesu. Lilek Missir kull glorja, tifħir u qima. F'isem Ġesu Kristu. Amen u amen. Għadda ċabxi bagbira l-mulej. Amen. Halleluja. Eżda saħwa, Facebook, YouTube u televizjoni. Morru għamlu l-homework. Xopp il-kulħad. Imma fuq kollox xopp il-verita dalla. Għax il-verita dalla jiteħlisek. Narawkom hawnhekk nhar is-sibt u l-ħadd li ġej. Nfakkarkom biex li f'April kunu magħna għal konferenza tal-Ispiritu Santu hawnhekk ma' eluf ta' nies minn madwar Malta u d-dinja. F'April mill-10 ta' April sal-14 ta' April. Paċi magħkom, narawkom, Ġesu jħobbok u Ġesu jridek ħieles. Ciao ciao. Alleluja.